F'diskors importanti fil-ftuħ uffiċjali tas-sena tal-Qorti, il-Prim Imħallef Market Kuti innota l-elementi kostituzzjonali fosthom il-metodu ġdid ta' ħatra tal-ġudikatura komplejati iżjed indipendenza lill-ġudikanti. F'awla 22 quddiem il-President ta' Malta George Vella, il-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit-Lewis u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, il-Prim Imħallef innota kif il-pandemija ġabet sfidi kbar u għannota kif l-indipendenza tal-ġudikanti hija pilastru essenzjali sabiex is-sistema ġudizzjarja tibqa' twassal għall-ġustizzja. L-indipendenza tal-ġudikatura kienet dejjem essenzjali għall-osservanza tal-prinċipji kostituzzjonali ta' pajjiżna u l-emendi reċenti tal-2020 fil-Kostituzzjoni komplow isaħħu u jibnu fuq l-indipendenza tal-ġudikatura imbeda minn kull intħil, partikolarment fil-fażi daqshekk delikat u importanti tal-għażla tal-membri tagħha. Il-Prim Imħallef innota wkoll kif deċiżjonijiet li jkunu ta' interess pubbliku jew imissu mal-ambitu politiku wieħed jistenna li jkun hemm kritika. Hawnhekk tenna wkoll dwar ir-responsabilità li għandhom ikollhom il-membri tal-istampa b'riċerka sinċira tal-verità u għannota kif il-Gvern qed jagħti l-appoġġ tiegħu sabiex ikunu indirizzati ċertu diffikultajiet tal-ġudikatura. Stqarr kif madankollu issem bżonn ta' azzjoni holistika li tindirizza dawn l-isfidi kollha. Il-Prim Imħallef Market Kuti tenna li hemm bżonn pont bejn il-ġudikatura u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali b'riforma sħiħa fil-proċess tal-inkjesti. Hawnhekk proponna li jkun hemm dipartiment separat mgħammar bl-apparat kollu u bl-esperti forensiċi. Imdawwar bil-ġudikanti il-Prim Imħallef qal kif m'għandux dubju li l-ġudikatura ser tibqa' pilastru tad-demokrazija u istituzzjoni ta' servizz. Intant fl-istess ċerimonja fil-qorti wara qudiesa konċelebrata minn Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-President tal-Kamra tal-Avukati Dr. Luis De Gabriele tkellem dwar il-prinċipju fundamentali tas-sigriet professjonali li għandu jkun segwit minn kull persuna fil-professjoni anke skont il-kodiċi tal-etika. Xi ġrajiet li seħħew dan l-aħħar u li huma fid-dominju pubbliku għax kienu rapportati fil-medja ġabu din il-materja taħt skrutinju importanti. Huwa f'dan il-kuntest li l-Kamra jidrilha li għandha tintervjeni biex tassigura li d-dritt fondamentali bħalma huwa dak tas-sigriet professjonali ma jkunx mittifes. U stqarr ukoll li wasal iż-żmien sabiex il-professjoni ikollha qafas regolatorju ġdid. U tkellem ukoll dwar l-importanza li jkun biss avukat li ottiena l-mandat li jeżerċita l-professjoni li jkollu dritt ta' udjenza quddiem il-qorti. Fl-istess jum li fih fetħet is-sena tal-qorti, One żar kamra ġdida fil-bini tal-qorti fejn fiha l-ġudikanti ser ikunu jistgħu jiddiskutu affarijiet b'tema legali b'mod informali bejniethom. Issa ħankomplu bi pjan fejn ħan irristrutturaw il-binjiet tagħna, fejn ovvjament ħan li naraw illi ikunu qrati fejn huma aktar aċċessibbli għal kemm għall ġudikanti, kemm għall klijenti tagħna u kemm ukoll għall-avukati u l-impjegati tagħna biex ikunu jistgħu jaħdmu f'ambjent aħjar.